Relax, relax, relax. Vera l-lum ġejna draw, imma għadna on schedule. Relax. Inter tnejn, Cagliari tnejn. L-lum vera naħseb għat minn dawk il-lob li kolli nistaqar ma'kom vera rajta mod tranquillu, relax. Iwa marbaħniex, imma xorta waħda lik se nieħduh. Personalment il-lik ilna l-ħadnieh minn dur baħna mar Roma. Imma kalma. Bdejna il-logħba tal-lum fil-fema tiegħi bl-aħjar 11 illi Inzaghi seta ħareġ bihom illum ma qbilx li lab il-Mkhitaryan minħabba li kien diffidat. Biss naħseb li l-logħba uriet għalfejn Mkhitaryan huwa daqshekk fundamentali fl-iskakjere tal-coach il għaliex kif inqalgħu l-Inter qbajna ġiex gols. Beda Sanchez li flok l-skwalifikat Lautaro u beda Bisek miflok l-skwalifikat Pavar. Skurjajna gow sabiħ ta' Turam li nħadem azzjoni it was fast build u isu minnem ħanajdu li l-loba kważi raqqadnija. Stajna skurjajna u koll ħassirna gow li kieku ma kienx offset kienu gow sabiħ ta' Barella. Imma mill-bqija ma naħsibx għandi għalfejn xingergra mill-wirja tal-lum. Ċalanoglu skurja penalti ieħor. Il-penalti kien biex nkunu ċari. Imma hija ma ngergrux l-aħwa. Ovvjament ma tistax tirbaħ dejjem fil-logħba tal-futbol. Issa brebħa nagħlqu fil-logħba li jmiss jekk le nieħduh mat-Torino. Il-personalment lanqas tant niddejjaq, all right, li tieħdu kontra l-ġirien sabiħ. Imma ejja nkunu onesti, kemm sabiħ tirbħu jkollok San Siro kollu tiegħek. Personalment mhux se niddejjaq ngħid, issa tafu li jiena d-derbi sena sħiħa, imma nixtieq nieħdu mat-Torin dis-sena. Jiġifieri qed nistaqsi Kevin Kallejja mhux handsball kien il-gowl tagħhom. Personalment ma jidrilix li rajt xi handsball ma fem. Mhux li tant se tagħmel id-differenza. Kien ikollna bżonn draw biex nagħlquha l-logħba li jmiss imma ifhimni. Ejja ma ngergrux. Jew ejja ma ngergrux Kevin. Għandna dan il-lussu li nistgħu għall-inqas naraw logħba tal-Inter relax. Ejja ngawduha. All right, tkun trid tirbaħ, imma ma tistax tirbaħ dejjem. Anzi, onore lil Ranieri illi se jagħlaq karriera dinjituża bidro miksub maċ-Champions. Jiġifieri m'għandniex ingergru as such illum. Voldieri, issa ovvjament fadal l-aħħar pass ejja ħanamluh jiena bħas-soltu minix ħan ikkummenta qabel derbi, Voldieri, għalkemm insellem hawnhekk lill-ħabib tiegħi Joseph Magri illi qiegħed jarana. Voldieri, issa l-Joseph taraw ħada. Ma
jiena mill-bqija ma tantx għandi xi nżid illum. Il-lig se nerġgħu nieħduh, il-kwistjoni hija meta u mhux jekk. Għadna dak il-punti kollha u b'dik l-abbundanza kollha ta' distakk, ejja ngawdu l-mument l-aħwa. U nistgħu nifqu forsi nota żgħira li xtaqt nagħmel hija illi l-logħba isna ħadnija wara l-gowl tal-ftuħ, ma that's that. Mela, Joseph biex inwieġbek għad-domanda x'kien qed jagħmel Infantino Milan, ma nafx jekk tafx. Infantino huwa partitarju tal-Inter, ifimni, da naħseb li bħal kull individwu ieħor jekk qiegħed off duty għandu dritt jagħmel li jrid. Walli darba ġie jara lit-tim tiegħu. Ivan Paċ qed jiġbed li l-attenzjoni wkoll li ir-rekord ta' 102 jagħmlu huma biss, okej, komplu firħu dak ir-rekord. Jiena personali kieku ġie tajjeb imma ma kontx qed infittxu dak ir-rekord, jiena l-importanti it-tinistilla. Ovvjament l-iktar ħaġa li ftit is-sena minn is-sena ħodha, imma ma rridx nifraq feriti fuq feriti. Voldiri, ormai akku passata, m'hemmx tagħmel, imma wasal iż-żmien ukoll forsi wara tawla xartijiem tnax li jibda x-xahar ta' ċelebrazzjonijiet għall-interesti. Jiena m'għandix xi nżid iżjed, jiġifieri, aħbar ta' kronaka li xtaqt ngħaddi rigward dak il-plejer ta' Roma illi minħabba fih ġiet sospiża Udinese Roma tal-lum jidher illi indiċka minn għalija. Għadu konxju u jinsab fit-triqtu Ruma mal-kumplament ta' sħabu, jiġifieri għall-inqas ma kellniex traġedji, imma fuq hekk ħajkellimkom għada Karl Barnis waqt il-programm Mix Zone. Dan il-video ħataraw fuq YouTube ħas-soltu minn hawn ftit ieħor. Jiġifieri jiena jekk ma jinqala xejn narakom il-ħadd filgħodu għall-analiżi tal-Grand Prix taċ-Ċina. U mbagħad wara l-logħba li jmiss naraw se jiġri. Jew nagħmel id-diskors tar-rebħa mill-klabb, jew inkella niltaqgħu normali għall programm ta' Mix Zone, imma fuq id-derby minix ħan ikkummenta minn qabel. Il-lejl tajjeb, Forza Inter, nfakkarkom li għada fid-9 se jkollna l-programm li jmiss li ser ikun Mix Zone, se nkunu ma' Joseph Magri għal Sassuolo Milan, Karl Parnis li ħajrekkonta x'ġar eżatt Fudine u Kert li fimni. Bħal sieħbu Julian illum id-diżappuntawni ħafna il għaliex l-Arsenal u l-Liverpool nistgħu ngħidu hekk taw illi kien Manchester City imma fuq hekk ikellmukom għada mid-disa l-qudiem. Il-lejl tajb sinjuri, Forza Inter u jiena tarawni bl-Scudetto, jiġifieri nerġa' ntenni bħalma lili ntenni għal dal-aħħar ftit videos i-kampjoni dell-Italja siamo noi. Relax l-aħwa. Iż-żmien ta' ċelebrazzjonijiet dal-waqt qiegħed magħna u l-kamra sportiva qiegħda taħseb ukoll biex tfakkar il-lik tal-istilla dal-waqt.